Il-Gvern ħabbar investiment ta' 2.3 miljun euro mifrux fuq 3 snin permezz ta' ftehim soċjali ġdid li ġie ffirmat mal-Fondazzjoni Oasi Fawdex biex ikomplu jissaħħu s-servizzi ta' riabilitazzjoni għal persuni li qed jiffaċċjaw vizzji ta' droga u l-alkoħol. Il-ftehim li jara żieda ta' kważi 20% fuq dak preċedenti mal-istess organizzazzjoni jinkludi programmi residenzjali, terapija komunitarja u appoġġ wara trattament kif ukoll enfasi akbar fuq il-prevenzjoni. Attwalment l-Oasi toffri programm residenzjali lil 12 resident li qed jaħdmu biex jelbu l-vizzji tagħhom. Il-Ministru responsabbli Michael Falzon enfasizza li f'pajjiżna dawn is-servizzi jingħataw bla ħlas, xi ħaġa li tneħħi l-ostakli finanzjarji u tħeġġeġ aktar persuni jfittxu l-għajnuna b'mod faċli. Tenna li kollaborazzjonijiet simili jeżistu ma' entitajiet oħrajn, bħas-Setqa u l-Caritas, bl-appoġġ koordinat mill-Istat favur bidla f'ħajjed dawk fil-bżonn jibqa' mill-aktar reali. Il-kap eżekuttiv tal-Oasi, Noel Sherry, qal li investiment fit-tul jibqa' kruċjali biex persuni jibnu ħajja ġdida u stabbli. Illum permezz ta' dan il-PSP li għadna kif iffirmajna qegħdin ningarantixxu li nkomplu nofru dan it-tip ta' servizz fuq bażi professjonali billi nimpjegaw persuni li huma mħarġin fil-qasam u wkoll billi nofru dawn it-tip ta' programmi u nkomplu għaddejjin bil-ħidma tagħna bris il-persuni li qegħdin f'pożizzjoni vulnerabbli u għandhom bżonn.